Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Gloria lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu ara jien qiegħed nibgħatkom bħal naċ qalb lil bub. Kunu mela għaqlin bħal sriep u safjin bħal ħamiem. Għodu attenti mill-bnedmin, għax qed jerħukom f'idejn il-qrati jagħtukom is-swat fis-sinagogi tagħhom, itellawkom quddiem gvernaturi u snati minħabba fija biex tagħtu xhieda quddiemhom u quddiem il-pagani. Iżda meta jerħukom f'idejhom tinkwetawx ruħkom kif se titkellmu jew x'se tgħidu, għax dak il-ħin stess jingħatalkom x'ikolkom tgħidu. Għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-Ispiritu ta' missierkom jkun qiegħed jitkellem permezz tagħkom. L-aħwa jwasslu lil xulxin għall-mewt u l-missier il-libnu u l-uliet iqumu kontra l-ġenituri tagħhom biex tinqatalhom għall-mewt u lilkom kulħadd isir jobgħodkom minħabba f'ismi. Imma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Jekk jippersegwitawkom f'belt, aħarbu f'oħra. Tassew ngħidilkom ma tkunux dortu l-bliet kollha ta' Iżrael sa ma jiġi bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hemm diversi nies illi jagħmlu firda, jisseparaw bejn minu twajjeb u min iħaddem moħħu. Fatt kultant tismaħħa din fuq xi ħadd pereżempju dak veru twajjeb ta' m'għandux ħażen, ma twara ftit jagħmlu li jridu bih. U fuq ħadd ieħor dak ħażin moħħu jilħaqlu ma jitqux bih. Ishom hemm firda bejn wieħed u l-ieħor, ma tistax tkun wieħed u l-ieħor f'daqqa. U fil-fatt kultant it-tendenza hija li n-nies jgħidu kważi aħjar ma tkunx twajjeb ħalli n-nies ma jagħmlux li jridu bik. Imma Ġesu ma jiffriċċ waħda minn oħra u lill-apostli jgħidilhom fil-fatt kunu għaqlin bħal sriep u safjin bħal ħamiem. Xi fisser dan il-kliem ta' Ġesu? Nifhmuh tajjeb f'dan il-kuntest meta jitkellem l-apostli u qed jgħidilhom kif se jiltaqgħu ma' ħafna ostakli, diffikultajiet fil-missjoni tagħhom, persekuzzjonijiet, kultant ukoll minn nies ta' ġewwa. U hemmhekk jgħidilhom biex huma ikunu anzi qed jibgħathom bħal naċ qalb lil bub. Huma naċ il għaliex għandhom il-Kristu bħala raj. U hekk għandhom jibqgħu li Kristu jkun ir-raj tagħhom. U meta jkunu qalb lil bub biex hemmhekk ma jsirux il-bub qalb lil bub, imma jibqgħu naċ bi Kristu raj tagħhom. Il għaliex jekk huma jsiru l-bub bħal il-bub jitilfu lir-raj tagħhom għax Kristu mhux raj tal-il-bub imma tan-naċ. U għalhekk dak huwa importanti bħala d-diskors li għamel Ġesu li l-apostli għamlu lilna wkoll. Imbagħad jgħid Ġesu lilhom qed jgħid lilna wkoll kunu għaqlin bħal sriep u safjin bħal ħamiem. Iridna nkunu safjin bħal ħamiem, jiġifieri b'intenzjoni tagħna nadifa u qalb sinċira li nfittxu nagħmlu dak li hu sewwa u li nagħmlu l-ġid. U qatt li aħna nqarqu l-oħrajn. U dan ifisser li anke jekk inkunu qalb nies oħra li din tkun it-tendenza tagħhom,
Ġesu qed jgħidilna kunu saffin bħal ħamiem, jiġifieri tgħidx ara x'li ħorġet jagħmel. Ara dak kif għaddej jgħaddi minn fejn jaqbillu. Allura jien ma nagħmilx hekk, Ġesu qed jgħidilna kunu saffin bħal ħamiem. Imma fl-istess waqt kunu wkoll laqlin bħal sriep għaliex Alla tagħna moħħna biex nużawh. U jridna li aħna inkunu għaqlin, jiġifieri nagħmlu anki d-deċiżjonijiet tagħna baqal. U dan ifisser illi niżnu sew l-affarijiet u li niddeċiedu ikun tassew mhux għax l-oħrajn qed jagħmlu hekk imma x'dik hija d-deċiżjoni tajba. Hu pereżempju bħalissa li qegħdin għadna fi żmien tal-pandemija, x'differenza tagħmel jekk aħna nimxu bil-għaqal. Kemm nagħmlu ħafna aktar ġid meta nimxu bil-għaqal u insegwu sewwa il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa ta' kulħadd kif tagħmel ġid il kulħadd. U l-għaqal ifisser ukoll li aħna mbagħad noqogħdu attenti wkoll li ħadd ieħor ma jqarraqx bina, il għaliex għalhekk il-mulej jagħtina wkoll il-moħħ tagħna biex baqal ma nidħlux f'xi nasba ta' xi ħadd u ma nħallux il-min jaqarraq bina. U għalhekk dawn imorru flimkien u mhux kontra xulxin. U aħna li qegħdin mixin wara Ġesu importanti li jkunu t-tnejn fil-ħajja tagħna. Għaqlin bħal sriep u safjin bħal ħamiem. Nitolbu l-mulej illum l-għajnuna tiegħu l-ewwel nett biex aħna dejjem nibqgħu in-naċ u jkun ir-raj tagħna qatt ma nsiru l-pup aħna. Mbagħad ukoll biex aħna dejjem nimxu bis-sinċerità tal-qalb u b'intenzjoni tajba u nadifa, fl-istess waqt baqal biex ħadd ma jqarraq bina.